Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikani II seħħ u għad irid iseħħ. Il-Konċilju msejjaħ mill-Papa Ġwanni 23 u li sar fil-Vatikan fil-bidu tas-sittinijiet tas-seklu 20 ma kienx l-ewwel konċilju ekumeniku tal-Knisja. Qablu kien hemm 20 ieħor. Wieħed minnhom kien sar fil-Vatikan ukoll u għalhekk dan l-aħħar konċilju huwa magħruf bħala Vatikan it-Tieni. Kultant minflok il-kelma ekumeniku tintuża wkoll ġenerali jew universali, dan biex jiddistingwi dawn il-konċilji minn dawk reġjonali, provinċjali jew lokali u li bosta minnhom kienu iltaqgħu matul l-ewwel 3 sekli tal-Knisja, speċjalment matul it-tielet seklu. Kultant kienet tintuża wkoll il-kelma ta' oriġini Griega sinodu, għalkemm illum din il-kelma għandha tifsira aktar speċifika. Ħafna mill-konċilji tlaqqgħu biex tiġi diskussa xi kwistjoni dwar dottrina li tkun qamet f'dak iż-żmien, imma il-Konċilju Vatikan kien differenti għaliex kif xtaq il-Papa Ġwanni 23 innifsu kien wieħed ta' natura pastorali. Sa mill-ewwel komunità nisranija ta' żmien l-Apostli stess kienet inħasset il-ħtieġa li jiltaqgħu il-mexxejja u jiddiskutu xi kwistjoni li kien hemm fi żmienhom. Naqraw fil-15 il-kapitlu tal-Atti tal-Apostli li meta il-pagani bdew huma wkoll iħaddnu it-twemmin nisrani kien hemm min insista li dawn qabel ma jitgħamdu kellhom joqogħdu wkoll għar-rid tal-ċirkonċiżjoni mitlub mill-Lut fit-Testament il-Qadim. Imma Pawlu u Barnaba għamu kontra din l-idea u ħaduha magħhom bis-sħiħ. Għalhekk għatawa li jitilgħu Ġerusalemm biex ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Kellhom diskussjoni twila, sakemm fl-aħħar Petru ta' id-deċiżjoni li dan ir-rid ludi ma kienx meħtieġ għax lil dawn il-persuni l-Ispirtu Santu kien saffilhom qalbhom bil-fidi. Illum din il-laqa nirreferu għaliha bħala il-Konċilju ta' Ġerusalemm, imma dan mhux meqjus bħala wieħed ġenerali jew ekumeniku. Matul l-ewwel 300 sena tal-Kristjaneżmu l-insara għaddew minat ta' persekuzzjonijiet u bosta minnhom mietu martri. Il-fidi tagħhom f'Ġesu Kristu kienet biżżejjed biex iżommhom maquda bejniethom. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibihom u l-flus li jdaħħal minnhom kienu jitqasmu skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. B'qawwa kbira kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Imma meta l-att ta' insara kiber, iċ-ċirkostanzi jinbidlu u ħarġu idejat differenti dwar twemminhom. Għalhekk reġa' mill-ġdid beda jinħass il-bżonn li l-isqfijiet li kienu jmexxu id-diversi komunitajiet insara jiltaqgħu biex jiddiskutu u jagħtu id-deċiżjoni tagħhom. L-Imperatur Ruman innifsu li issa mhux talli ma kienx għadu jippersegwita lill-insara, imma talli huwa stess ħaddan it-twemmin tagħhom kellu interess li jara li fl-imperu tiegħu ma jkunx hemm firdiet.
It-tħaddin ta' fidi waħda kien fattur importanti biex il-poplu jkun maqut. Fil-fatt, l-ewwel 8 konċilji ekumeniċi jew ġenerali tal-Knisja kienu imsejħa mill-Imperatur u mhux mill-Papa. F'każ minnhom, is-seba' wieħed kienet imperatriċi. Il-Papa aktarx kien ikun ikkonsultatu forsi wkoll mistieden. Ġili Maru stess kultant bat lil xi delegat imma f'xi minn daqqiet kien assenti għal kollox. Ta' min jinnota li l-ewwel 8 minn dawn il-konċilji saru kollha fil-Lvant, eżattament fil-post fejn illum hemm it-Turkija. Fis-sena 325 wara Kristu tlaqqa l-ewwel konċilju f'Niċea. Sa dakinhar il-fidi tal-poplu kienet waħda sempliċi u mingħajr ħafna komplikazzjonijiet teoloġiċi li ma jifhimhom ħadd. Imma meta s-saċerdot Arju nissel fost ħafna id-dubju dwar id-divinità ta' Kristu, inħasset il-ħtieġa li dan it-twemmin bażiku tal-poplu Nisrani ikun diskuss u definit. Ħadu sem 318 il-lisqof, fosthom Hosius ta' Kordova bħala legat tal-Papa Silvestru. L-Imperatur Kostantinu kien preżenti huwa stess. Damu jiltaqgħu ftit aktar minn xarej li matulhom mhux biss irribattew it-talim żbaljat ta' Arju u taw tifsira tad-divinità tal-Iben Alla, imma wkoll ifformulaw dak li llum insejħulu il-kredu ta' Niċea. Kienu kol f'dan il-konċilju li kienet iffissata id-data tal-Għid il-Kbir biex dan ma jkunx iċċelebrat fl-istess jum tal-Għid Ludi. 56 sena wara Niċea, eżattament fis-sena 381, kien hemm il-Konċilju ta' Kostantinopli li tmexxa mill-Papa Damasu u mill-Imperatur Teodosju. Ħaddu sehem fih 150 isqof. Il-kwistjoni kienet ukoll waħda trinitarja imma din id-darba dwar id-divinità tal-Ispiritu Santu. L-isqfijiet preżenti ridu jiċċaraw it-twemmin dwar it-tielet persuna tat Trinità Qaddisa billi mal-formula tal-kredu definit f'Niċea tiżdied parti dwar l-Ispiritu Santu. Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben. It-tielet konċilju sar f'Efesu fis-sena 431. Fih ħadu sehem aktar minn 200 isqof taħt it-tmexxija ta' San Ċirillu tal-Ixandra li kien qed jirrappreżenta lil Papa Ċelestinu l-ewwel. F'dan il-konċilju ġiet imfissra l-unità tal-persuna ta' Kristu, veru Alla u veru bniedem. Bħala konsegwenza kien iddikjerat ukoll li Marija Om Ġesu kienet ukoll it-Theotokos, Om Alla. Bejn is-sena 451 u s-sena 787 saru 4 konċilji oħra biex jiddiskutu u jirribattu kwistjonijiet ta' natura kristoloġika. Imbagħad fis-sena 869 kien hemm l-aħħar konċilju tal-Lvant, ir-raba' wieħed ta' Kostantinopli. Kien konċilju li qarbel u ħaraq l-atti kollha li ħarġu minn konċilju irregolari imsejjaħ minn Fotius kontra il-Papa Nikola u Injazju Patriarka Leġittimu ta' Kostantinopli. Mid-9 konċilju l-qudiem saru kollha fil-Punent. 5 fil-Lateran, 2 f'Lyon, 1 fi Vjenn, ieħor f'Kostanza u ieħor f'Basel. Imbagħad l-aħħar żewġ konċilji ekumeniċi qabel il-Konċilju Vatikan it-tieni kienu dawk ta' Trentu u l-ewwel wieħed li sar fil-Vatikan. Il-Konċilju ta' Trentu li sar bejn l-1545 u l-1563 kien ġie msejjaħ biex jeżamina u jikkundanna l-iżbalji imqajma minn Luteru u mexxejja oħra tar-Riforma Protestanta u biex tiġi imsaħħa id-dixxiplina fil-Knisja. Kien beda b'madwar 30 isqof imma sal-aħħar sessjoni tiegħu
kien hemm b'kollox xi 250. Mill-konċilji kollha dan kien l-aktar wieħed li dam, 18-il sena. Mill-banda l-oħra, il-Konċilju Vatikan l-ewwel li sar bejn l-1869 u l-1870 ipproklama id-domma tal-infallibilità tal-Papa, iżda meta l-isqfijiet kienu għal-waqfa tagħhom tas-sajf faqqet il-gwerra bejn Franza u l-Prussja u l-Konċilju baqa' ma reġa' tlaqqa' qatt, tant li ġie dikjarat uffiċjalment magħluq mill-Papa Ġwanni 23 90 sena wara fi żmien it-tħejjija għall-Konċilju Vatikan it-tieni. Is-snin ta' bejn iż-żewġ konċilji li saru fil-Vatikan jistgħu jkunu deskritti bħala żmien ta' gwerra u konflitti ideoloġiċi. Il-bidu tas-seklu 20 ra lill-Ewropa maħkuma minn 5 qawwiet kbar: ir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza, il-Monarkija Awstrija-Ungerija u r-Russja. L-Istati Uniti u l-Ġappun kienu għadhom kemm bdew jikbru fuq ix-xena internazzjonali. Il-liberalizmu kien l-ideoloġija dominanti, espress bħala kapitaliżmu tas-suq ħieles fin-negozju u demokrazija liberali fil-politika. Fuq il-lemin tax-xena kien hemm l-ideoloġija konservattiva marbuta ma' dak kollu li huwa tradizzjonali, ir-reliġjon organizzata, id-drittijiet tal-proprjetà, il-valuri tal-familja, l-ambjent naturali, l-arkitettura klassika u lokali u sistema ta' gvern parlamentari. Mill-banda l-oħra, fuq ix-xelluk, is-soċjaliżmu, kemm dak soċjali u kemm dak ekonomiku saħaq aktar dwar il-kontroll tal-istat fuq l-individwu, fuq proprjetà pubblika aktar milli privata, fuq aktar kontroll tar-riżorsi naturali u fuq il-fema li l-individwu ma jgħix jew jaħdem f'iżolament mill-oħrajn iżda f'kooperazzjoni sħiħa magħhom, u dan b'mod ikkontrollat minn fuq. Barra minn hekk, dak kollu li persuna tipproduċi bil-ħidma tagħha huwa b'xi mod prodott soċjali u għalhekk kull min jikkontribwixxi għal produzzjoni tiegħu huwa intitolat għal semu. Sabiex dan jiġi żgurat li jseħħ, il-proprjetà trid tkun kollha kemm tal-istat jew tal-inqas tiġi ikkontrollata minnu u dan suppost għal benefiċċju ta' kulħadd. Kien żmien meta l-istorja tad-dinja, speċjalment tal-Ewropa, kienet imqalba sew minn żewġ gwerer dinija u dan għamel il-ħajja ta' bosta diffiċli ħafna. 3 ideoloġiji estremi li ħakmu partijiet tal-Ewropa fi żmien ta' bejn iż-żewġ gwerer kienu il-komuniżmu, speċjalment fir-Russja, aktar tard l-Unjoni Sovjetika, il-faxxiżmu, speċjalment fl-Italja u wara wkoll fi Spanja, u in-Nażiżmu fil-Ġermanja. Dawn nislu terrur u waslu għal jasar u l-mewt mill-aktar kiefra ta' bosta miljuni. Minkejja dak kollu li kien għaddej, il-magna tal-propaganda f'dawn ir-reġimi irnexxiela tibni kult nazzjonali lejn il-mexxejja: Lenin, Stalin, Mussolini, Hitler u Franco. Dawn l-ideoloġiji tant nislu għeruqhom fost il-popli rispettivi li spiss saru kważi reliġjon li għaliha il-patriotti kienu lesti li jħallu ħajjithom. Il-Knisja nfisha kienet meżza mhux biss minħabba l-ħruxijiet li bosta kienu qed isofru, imma wkoll u b'mod speċjali minħabba l-mod kif id-dinjità umana kienet qed tkun imkasbra. Sa mis-seklu 19 meta l-Evanġelju iltaqa' mas-soċjetà industrijali moderna, il-Knisja kienet bdiet tiżviluppa t-tagħlim soċjali tagħha b'mod aktar sistematiku. Żviluppat ġabra ta' dottrina soċjali dejjem skont kif hija fissret il-ġrajiet huma u jseħħu fl-istorja fid-dawl ta' dak kollu li ġie irrevelat lilha minn Kristu Ġesu. Fil-kuntest tal-ġrajiet fit-tmiem is-seklu 19 u l-ewwel nofs tas-seklu 20, dan it-tagħlim soċjali kattoliku kien ċar fil-kritika konsistenti tiegħu ta' ideoloġiji soċjali u politiċi kemm tax-xelluk u kemm tal-lemin. Għall-Knisja,
Il-ġustizzja soċjali trid issib il-pedament tagħha fil-prinċipji tad-dinjità umana, tas-solidarjetà u s-sussidjarjetà. Fil-11 ta' Ottubru tal-1962 fetaħ il-Konċilju Ekumeniku Vatikan II. Imma 5 ijiem biss wara faqqet il-kriżi tal-missili Sovjetiċi f'Kuba li laħqet il-quċċata tagħha bil-messaġġ televiżiv tal-President Amerikan John Fitzgerald Kennedy. Good evening, my fellow citizens. This government, as promised, has maintained the closest surveillance of the Soviet military buildup on the island of Cuba. Within the past week, unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile sites is now in preparation on that imprisoned island. The purpose of these bases can be none other than to provide a nuclear strike capability against the Western Hemisphere. Id-dinja kollha kienet f'xifer ta' gwerra nukleari. It-tensjoni fost il-popli kienet kbira. Imma fil-Knisja Kattolika kien hemm ukoll min wera tħassib tiegħu dwar il-futur tal-Konċilju nnifsu. Tajt il-Konċilju Vatikan II kien iddestinat li jintemm ħesrem l-istess kif kien ġara minn Vatikan l-ewwel 90 sena qabel.